Rekord ta' każi ġodda f'ġurnata waħda 258 każ pożittiv ta' COVID-19 illi waslu biex din il-51 ġimgħa tal-pandemija kienet l-ar ġimgħa minn mindu faqqet il-pandemija f'pajjiżna. F'din il-51 ġimgħa mietu 12 persuna u l-każi ġodda ammontaw għal 1419 dan fil-waqt li kienu 182 dawk li fiequ mill-virus fl-aħħar 24 siegħa. Il-vittmi li kienu konfermati mill-awtoritajiet tas-saħħa fl-aħħar sigħat huma mara ta' 83 sena u raġel ta' 76 sena li tnejn mietu fl-isptar Mater Dei. Dawn tellaw l-ammont ta' vittmi sa mill-bidu ta' din il-pandemija għal 313. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jappella sabiex il-gvern ikun ċar man-nies rigward is-sitwazzjoni preżenti u għaliex qed naraw dawn in-numri. Waqt il-bulettin mediku li twassal kull ġimgħa l-Professur Charmaine Gauci ħabbret li s'issa 23,400 persuna ingħataw it-tilqima sħiħa. Hija tkellmet ukoll dwar il-Vaccine Passport. Fuq Vaccine Passport bħalissa għaddejja diversi diskussjonijiet fuq is-sitwazzjoni ta' l-użu tal-Vaccine Passport, bħalissa għaddejjin diskussjonijiet ukoll fuq livell ta' Unjoni Ewropea bejn il-pajjiżi u bħalissa qegħdin naraw x'inhuma l-indikazzjonijiet u x'inhi r-riċerka biex tara kemm inti din il-vaccine kun qiegħda tnaqqas l-infectivity ta' dawn il-persuni meta persuna joħodha. Diġà hemm indikazzjonijiet ukoll mill-istudji li qegħdin joħorġu minn Iżrael li huma indikazzjonijiet li huma tajbin, allura aħna Malta flimkien ma' pajjiżi oħra Ewropej nkunu qegħdin ukoll insegwu dawn l-istudji qegħdin joħorġu ħalli naraw l-aħjar użu li jista' jkollok inti wkoll għal persuna li jkun vaccinated u anka l-użu tal-Vaccine Passport. Charmaine Gauci stqarret li bħalissa 10 persuni qed jingħataw il-kura fl-ITU fl-Isptar Mater Dei, fl-IDU 8 persuni, fis-swali oħra fl-Isptar Mater Dei 47 persuna. 4 persuni fl-Isptar Boffa, 22 persuna fl-Isptar St. Thomas, persuna fl-Isptar Kering Grech, 18 persuna fil-Good Samaritan, 5 persuni fl-Isptar Monte Carmeli, fil-waqt li fl-Isptar Ġenerali Tawdex hemm 6 persuni. Persuna minnhom tinsab fit-taqsima tal-kura intensiva. Bħalissa f'Għawdex hemm 153 każ attiv tal-COVID-19. Mistoqsija dwar id-djar tal-anzjani il-Professur Gauci saħqet li matul din l-aħħar ġimgħa 4 djar tal-anzjani nstab li kellhom xi każi pożittivi. Fid-djar tal-anzjani dejjem rajna li hemmhekk huwa importanti li dawn jiġu protetti permezz ta' tilqim u kien wieħed mill-gruppi li huma priorità. Jekk inħarsu lejn l-aħħar ġimgħa Infatti kellna 4 djar tal-anzjani li kellhom xi każijiet, infatti f'dar minnhom kellna resident wieħed, f'dar oħra kellna 3 residenti u waħda staff, dar oħra kellna 2 staff u dar oħra kellna resident wieħed. Fil-residenza ta' San Vincenz hemmhekk ukoll għaddej tajjeb it-tilqim fejn għandna tilqim l-uptake tiegħu huwa tajjeb ħafna u bħalissa hemmhekk għandna 14 il-persuna li huwa attiv. Bħalissa f'pajjiżna għandna 61 każ li huma tal-varjant tal-Ingilterra, varjant li jista' jinfirex aktar malaj, fil-waqt li mill-varjant tal-Afrika ta' isfel f'pajjiżna hawn każ wieħed.